flimkien. Kultant skanta kemm u aktar faċli tikdeb, issir espert fid-disonesta, aktar mill-li tajt il-verità. Kultant iqisuk ta' baħnan jekk taċċetta l-fatti, tidher ferm intelligenti, jekk kapaċi taħbi l-verità. Il-verità kultanti bħal fantasma tfittxaw ma ssiba qatt, tkunx indifferenti għandek ħasra, żomm b'qalbek nemnem l-onestà. Il-verità tiġri wara minu ħati, tista' tweġġa' ħafna qlub, mhux se jorqod biha ttub. Li kulħadd jista' jisbagħla, għandu jkun argumenta, dejjem ngħidu l-verità. Il-verità jidher bħal-riħ għal-nifs astratta elusiva, taħseb li tkun qrib idejk, biss kun ħafna bogħod minn ħdejk. Kultant jaqbillek tikdeb biex titwemmen, ħadd mulest jaċċetta l-verità, biss m'hemmx lok għall-interpretazzjoni, verità hemm waħda u waħda biss. Il-verità tiġri wara minu ħati, tista' tweġġa' ħafna qlub, mhux se jorqod biha ttub. Il-verità li kulħadd jista' jisbagħla, għandu jkun argumenta, dejjem ngħidu l-verità. Kulħadd jista' jisbagħla, għandu jkun argumenta, dejjem ngħidu l-verità. Minuta jien mill-ewwel u inti tkanta konni sabiħa. Għandha kliem sabiħ. Inti vera bravo ta'. Il-kanzunetti tiegħek kollha, sew dejjem kont nammirak qabel ma għax tajb jgħidu t-telespettaturi qabel qatt ma ltqajna għadna mpaxxu. Ħlief meta kien hemm Claudette Desire u kont commentator. Hello bye, ma kellix dik il-konfidenza miegħek li noqogħdu mpaxxu pattejta issa. Darbtej fil-ġimgħa. Impaxxu qabel ma jibda. U għandis ismani, issa looking forward sa' kemm meta tara mit-sena x'issa għandi pika. Kemm għandumu naraw. Anke jien irid ngħix issa. Ħatejx iktar? Mela. Ukoll? Nibqa' niġi inta mit-sena. Jiena xtaqt nisperaw l-linji jkunu tajbin. Ħallina naraw kemm hawn nies jixtiequ li jgħixu, tixtieq tgħix sa mit-sena. Sa bil-kondizzjonijiet. Ma biex tagħmel tgħix, l-importanti li tgħix. Ħanaraw il-min għandna. Ciao Giulia.